Il-bniedem huwa ċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Flimkien irridu nifdu lil dan il-pajjiż mill-korruzzjoni u nwasslu lil pajjiżna għad-destinazzjoni illi jmiss sabiex Malta tkun verament pajjiż fejn aħna ngħixu u nkunu gburin illi aħna parti minn dan in-nazzjon. Mal-Partit Nazzjonalista tistgħu issiru sieħba ġodda li allura nistgħu mseħbin flimkien f'dan it-tim nkunu nistgħu tassew lil pajjiżna impoġġuh fuq livell illi jixraqlu. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel reazzjoni tiegħu għad-diskors il-Prim Ministru Robert Abela għamel fil-Parlament. Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni għandha rwol li tanalizza u tikkritika b'mod kostruttiv dak li jkun qed jagħmel il-Gvern. Għandna l-ħila u l-kuraġġ li noffru lill-pajjiż il-possibilità li nkunu gvern alternattiv. Aħna nistgħu nagħmlu dan flimkien bħala partit u bħala pajjiż sħiħ. Għal Bernard Grech, fid-dawl ta' dan il-Partit Nazzjonalista qed jibni l-viżjoni tiegħu fuq 12 il-pilastru fosthom l-ambjent, is-saħħa u l-edukazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li flimkien nistgħu nagħmlu dan il-pajjiż aħjar, saħaq li dan huwa żmien fejn il-koll irridu nimxu flimkien maqudin biex insalvaw lil dan il-pajjiż. Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li qed jinħeba fuq l-Electrogas fejn qed jirrendi ruħu kompliċi u ma jaqbilx li jkun hemm inkjesta li toħroġ il-verità. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista irrid jaħdem u jimxi l-qudiem għal ġid tal-poplu Malti kollu. Għandna Partit Nazzjonalista li jrid iħares il-qudiem li lest li jikkopera, lest li jikkollabora biex nimxu l-qudiem u sfortunatament għandna Prim Ministru li jrid jibqa' ankrat mal-klixés, maċ-ċajt, mal-ħmerijiet, jibqa' jagħmel sfortunatament diskors li huwa puerili li minn għalih li bid-daħ u bid-bissim se jkun qed jagħmel politika għal ġid tan-nies u allura iva n-nies dan qegħdin josservaw, dan qegħdin jinnotaw. Il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista turi kif l-ambjent għandu jsir mutur ekonomiku li joħloq il-ġid. Li joħloq l-impjegi li allura mhux biss allura nkun qegħdin nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna, l-ambjent rurali tagħna, l-ambjent urban tagħna, imma dak l-istess ambjent, dak l-istess investiment li nagħmlu ikun qed iġib lejn Malta allura attrazzjoni għaliex jista' jkollok iva familji ħaddiema barranin li jaraw lil pajjiżna pajjiż fejn huma jridu b'mod sigur iġibu lil uliedhom lil familji tagħhom biex jgħixu, biex jaħdmu, biex jinvestu f'pajjiżna. Fuq l-Unjoni Ewropea l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li din ġabet differenza kbira għal mod kif naħsbu fejn bdejna naħsbu aktar b'mod miftuħ. Fir-rigward tal-COVID li sħubija fl-Unjoni Ewropea taħta l-opportunità li nġibu fondi akbar. Bernard Grech semmiet li l-persuna għandha dejjem tkun fiċ-ċentru tal-politika fejn dak kollu li nagħmlu nippjanaw biex il-persuna issir l-aħjar verżjoni tagħha nnifisha. Għalhekk huwa importanti li jkollna ekonomija bbażata fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità.